L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna, doppjament ukoll għaliex waħda nibdew ftit minuti tard u waħda wkoll għaliex inqala dawn l-iżviluppi li ktibnilkom fl-email. Aħna sa nimxu eżatt ma' dak li ktibnilkom fl-email li batnilkom, l-informazzjoni ta' fuqha inqalanna dan l-inċident li inqabes tifel u min-naħa l-oħra konna naħseb iffortunati l-koll li tifel ukoll xtaq li jibdel minn Santa Lucia imma u jmur St. Francis bil-Kirkara. Kif spjegajna fl-email li batnilkom, sa ntellaw l-ewwel polza li ħadkun magħmula mhux se nerġgħu nibdlu l-polza kollha tajjeb mhux se terġa' ssir il-polza mill-ġdid, imma konna sibna snin ilu din is-soluzzjoni li jittella n-numru ta' dak li jkun inqabes, dan ħanamluh billi ntellaw żewġ settijiet ta' numri u f'dan il-każ se jkunu mid-0 sa' 9 kif għadna u mill-0 u l-1. Il-0 u l-1 huma l-10 sewwa u peress li għandna 14 l-applikazzjoni b'kollox ħsibna li nagħmlu hekk. Jekk iġib iż-0 mbagħad nażlu għat-tieni polza bejn 0 u 9 u allura dak li jkun jista' jġib anzi mill-1 sa 9. Tajjeb mill-1 sa 9. Jekk jitella il-1, mbagħad intellaw il-polza mid-0 sal-4 biex hekk ikun jista' jġib it-10, 11, 12, 13, 14 tajjeb u hekk jiġi ffurmat in-numru tal-polza ta' dan it-tifel li nqabes. Issa, jiddependi mbagħad x'jiġri skont ir-riżultat ta' din il-polza li ħanamlu issa. Kif spjegajna fl-ittra jekk jiġi wieħed mill-ewwel sitta se jingħata l-post ta' dak li għażel li jmur ġewwa St. Francis bil-Kirkara. Jekk jiġi fis-seba' post ħajjiġi ras imbras ma' dak li qiegħed fis-seba' post li jmissu jidħol kieku ma nqalax dan l-inċident ġewwa St. Francis Santa Lucia u għalhekk intellaw polza bejniethom. Din il-polza sa tkun bl-ismijiet imbagħad. Għandna jkollna l-isem ta' dak li qiegħed fis-seba' post u l-isem ta' dan it-tifel li baqa' li nqabes intellaw il-polza bejniethom iż-żewġ ismijiet ta' dak li jiġi l-ewwel jieħu l-ewwel post u dak li jiġi t-tieni jieħu t-tieni post tajjeb. U ovvjament dak li jiġi l-ewwel jingħata l-post ta' Santa Lucia. Mbagħad jekk jiġi fit-tmiem post ħanieħdu l-prekawzjoni li ntellaw ovvjament dak ta' seba' post ħajħu l-post ta' Santa Lucia, però aħna ħanieħdu l-prekawzjoni li ntellaw polza bejt dak li qiegħed fit-tmiem post u dan it-tifel li baqa' barra sabiex jekk għalli jista' jkun quddiem jinqala post vakanti ma jkunx hemm bżonn noqogħdu nerġgħu niltaqgħu nagħmlu polza oħra bejniethom u jkollna polza diġà lesta tajjeb u għalhekk inkunu nafu jekk għalli jista' jkun jinħoloq post vakanti lil min għandna nofruh tajjeb. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, neħħejt il-maskla sabiex tkunu tistgħu tifhmuni għaliex naħseb forsi l-vuċi ma kienx daqshekk ċara. Sa nipproċedu imma kull ma milt stajtu segwuni wkoll għaliex huwa dak li ktibnielkom fl-email li batnielkom tajjeb. Ħantellaw mela il-polza l-ewwel ħantellaw l-10 biex imbagħad niddeterminaw it-tieni grupp ta' numri jekk se jkun bejn il-1 u 9 jew mid-0 sal-4 tajjeb. Għalhekk ħantellaw hawnhekk għandna id-0 u l-1, aħna mbagħad niftħuhom it-tnejn, ħantellaw wieħed minnhom u skont dak mbagħad immexxu. U l-ewwel wieħed huwa il-1. L-ewwel wieħed li tela huwa il-1 u nistgħu nurukom il-numru ieħor li kellna biex kulħadd ikun jaf x'kenna u hawnhekk għandna id-0 tajjeb. Tajjeb mela la tela l-1 il-possibilitajiet huma li mid-0 sal-4 tajjeb. Mid-0 sal-4 itnażlu li ma numri ħanamlu, nista' nitwuhom ukoll. Tajjeb għandna l-4 ħanibda nitwihom hekk.
Wieħed. Istenna x'naħseb. ħanħawdu għon ftit sewa u ntellaw it-tieni numru. Mela t-tieni numru huwa it-tieni numru huwa it-2. Mela hekk dan issa jifforma in-numru 12. Sewa, dan huwa n-numru 12. Dan ifisser li m'għandniex għalfejn nagħmlu polozz oħra, però s-sodisfazzjon ta' kulħadd sa niftħu n-numri kollha li kellna fil-kaxxa biex kulħadd ikun jaf li kellna n-numri kollha tajjeb. Għandna it-3, in-numru 3, in-numru 4, in-numru 1 u in-numru 0. Tajjeb, nirringrazzjawkom tal-attenzjoni tagħkom. Il-post dak li tħalla issa dak li mexa minn St. Francis Santa Lucia li mexa għal St. Francis Birkirkara, dak il-post li tħalla vojt issa se nofruh lil dak li qiegħed fis-7 post. U r-ranking ta' dan it-tifel huwa 12 il-post. Kif ikonna ċans fil-ġimgħa d-dieħla ntellaw ukoll ir-riżultati kollha fuq il-website tal-Kurja u anke nikdbulkom permezz ta' email biex ninformawkom dwar id-dettalji tar-reġistrazzjoni. Grazzi ħafna tal-attenzjoni, nirringrazzja l-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul u anke l-tim ta' Fader Stefan tal-għajnuna tagħhom. Grazzi u l-ġurnata tajba lil kulħadd.